Id-deputat Marlene Farrugia, eletta fil-Parlament fuq il-lista tal-Partit Nazzjonalista, reġgħet iddikjarat li l-erba' kontestanti għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista huma non-starters. Fjum fejn qalet li l-elezzjoni għandha tkun sospiża u jinbidlu r-regoli biex jiddaħħlu iktar tesserati u n-nies tal-Partit Demokratiku jkunu jistgħu jikkontestaw, Marlene Farrugia għamlitha ċara li mhijiex kuntenta bil-kandidati li hemm. Għadek temmen li huma non-starters. Għaxek ikun hemm firxa. Għadek temmen li huma. Għadni nemmen. Marlene Farrugia trid li l-elezzjoni ssir is-sena d-dieħla sakemm isiru l-bidżliet li qed tipproponi u sa dakinhar Simon Busuttil jibqa' caretaker leader. Ma nixxi ngħidu li l-kandidati li ta' kuljum qed jikkampanjaw għall-ogħla kariga fil-Partit Nazzjonalista mhumiex jieħdu gost biha. Chris Said għamilha ċara li mhix se tażel. Finalment l-għażla tal-kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista se jagħmluh il-membri tal-Kunsill Ġenerali fit-2 ta' Settembru li se jagħmlu shortlisting għal żewġ membri, imbagħad sussegwentament it-tesserati tal-Partit Nazzjonalista iktar minn 20,000 tesserat li se jkunu qed jivvutaw biex jażlu il-kap. Irrelevanti il-komment ta' Marlene Farrugia ġifieri. Deputat kandidati li kollha huma kandidati validi li ġejna l-qudiem f'mument diffiċli għall-Partit Nazzjonalista. Adrian Delija nnota l-interess li għandha Marlene Farrugia fl-istess kariga meta mistoqsi dwar is-suġġett. Fuq ta' Marlene Farrugia ovvjament għandha l-opinjoni tagħha, nirrispettaw l-opinjoni tagħha, għandha l-partit tagħha wkoll. Interessanti ħafna li minn barra illi kienet interessata għal din il-kariga minkejja li mhux il-partit tagħha għandha wkoll l-opinjoni tagħha li nirrispettawha dwar il-kandidati l-oħra. Fuq kollox innota Delija din id-darba xi tajt Farrugia ma jgħodx wisq. Il-ġudizzju aħħari għandu jkun l-ewwel tal-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista u mbagħad tat-tesserati tal-Partit Nazzjonalista. Ġifieri noted ma tantx ħajmel differenza fuq din l-elezzjoni li pratikament hija elezzjoni interna. Iżda lil Marlene Farrugia dawn ma jimpressjonawix. Ifimni, jiena kont nippreferi kien hemm iktar għażla.